Preview. Preview. Il-lejla tajba ħbibti u ftit tal-ħenilu għada kif tintem it-tieni lek tas-semifinali tal-Koppa Italja fej fl-Stadju Olimpiku ta' Ruma Lazio erbu lil Juventus bl-iskor ta' 2-1, però bl-aggregate Juventus jgħaddu għal-final tal-Koppa Italja li ħadd intlab fil-15 ta' Mejju. Aggregate ta' 3-2, ma l-Juventus m'għamlux xi logħba eżaltanti kif sfortunatament kienet jiġri dan l-aħħar, u però kien ħaqhom jiskurjaw gow f'xi mument jew ieħor. Ta' min jgħid li b'din il-kwalifikazzjoni għall-finali tal-Koppa Italja ifisser li fis-sena li ġejja fl-2025 Juventus ikkwalifikaw sabiex jilagħbu wkoll għas-Super Cup Taljana li hija l-Final Four. Għandek iċ-Champions li huma l-Inter u minnaw nawgurawlhom meritatament ħadu l-lig, ma tantx kien hemm ixxu dwarha, mbagħad jitlu ir-runners up li probabbli se jkunu il-Milan, u mbagħad għandek il-rebbieħa tal-Koppa Italja nittamaw li jkunu l-Juventus u l-finalisti tal-Liefa. Kienet logħba li wriet kemm Juventus mill-ġdid jinsabu psikoloġikament imkisrin, il-kelma eżatta, għas-sempliċi raġuni li meta ntemmet il-partita kien hemm ferħ li juri li t-tim jinsab ġo sofferenza kbira li moġbitniex, u ħanitkellem fil-paġelli miġdiet l-għażla tal-coach li jmur jiddependi fuq Alexandro u De Chilio. Naħseb iħobbhom iktar mid-dawl eżistajneħ Allegri li dejqitni ħafna, speċjalment fit-tieni taqsima, rajt konfużjoni kbira fuq il-bankina tal-Juventus. Sa fejn naf jien il-coach huwa il-manager li jrid jieħu deċiżjoni min ħajdaħħal u min se jaqla. U ħajdaħħal jildiet u jerġa' jgħidlu l-bess il-bib, ħajdħol wejja mbagħad jgħidlu stenna u dal ħafna kummedji. Moġbitni xejn u hemmhekk naħseb għalkemm jiena dejjem ngħid jien m'iniex fid-dressing room tal-Juventus illi Allegri xi ftit jew tilef it-tmun, naħseb mhux xi ftit jew tilef it-tmun ħankun eżatt tat-tim. Niġi il-Lazio qabel nibda il-Paġelli skurjaw gow f'kull taqsima, gow illi ġie skurjat wara mister żball 12 minuta, eżatt fil-bidu tat-tieni taqsima ġie skurjat it-tieni gow u mbagħad lejn it-tmiem il-Juventus naqsu l-marġini li ma gow sewwa kif jgħid il-Malti mitqludjeb li ma gow ġie skurjat mill-plejer li ma tantx huwa favoritti millek għal-inqas fil-Kuppa Italja dal-plejer jisu jkun tikka aħjar milli jkun fil-kampjonat. Ngħaddi għall-Paġelli Perin ħaqqu 6.5, Perin illi wara kemm huwa goalkeeper affidabbli mhux ħaqqu aħjar mill-bankina illi prattikament salva dil-logħba fis-sens li se ngħaddu għall-finali bis-saħħa tal-interventi tiegħu speċjalment fuq Castellanos. Alexandro illi għandu żball fatali mill-ġdid sfortunatament fuq nota negattiva fl-ewwel gowl tal-Lazio. Bremer bħal logħba kontra l-Cagliari xejn ma kien qiegħed sew u d-difiża meta huma jkun sew titħawwad wisq. Danilo il-Bremer intih 5, Danilo intih 4.5, ġifieri d-difensuri bejn 4.5 u 5. Għamel żball kbir li ringrazzja lil Perin warajh li salvalu
l-intervent fuq il-plejer tal-Lazio. Cambiaso li sfortunatament der nervus ħafna. Inti 5 u spiċċa mbagħad anke beda kien hemm xi kliem għaddej Allegri speċi ta' din nifhem jinqallu għalfejn qlajtni, sabgħu dalam taf kif jagħmlu l-plejers. Imma darba Allegri għazzekkaħħa l-bidla u daħal weja li ta' l-assist perfett tal-gow u ntieħ 6.5. McKennie ntieħ 5 kellu l-logħba fl-opinjoni tiegħi tal-istaġun. Sostitwit min jildiet 9 minuti mitmim li mhux ħantieħ vot. Locatelli ntieħ 5, Locatelli l-manuvra tiegħu f'nofs il-ground hija slow li tiddetermina l-slow tempo tat-tim. Rabiot ntieħ 6, Rabiot fakkarni fl-ajja żminiet tiegħu fl-istaġun li ieħor u anke aktar kmieni fil-bidu ta' dan l-istaġun ma' Juventus. 6 Kostic 5.5, Kostic huwa biżdell tal-istaġun li ieħor prova jagħmel xi ħaġa ma sfortunatament xejn partikolari. Chiesa illi ħadem kemm felaħ ipprova ikun kemm jista' jkun kif taqbad tgħid. Isibuh fl-attakk kemm naħa u kemm oħra, forsi ftit kellu lob fil-penalty area ma il-Chiesa ntieħ 6. Sostitwit fil-91 minuta mill-Arġentina l-Karat li ovvjament mhux ħantieħ vot. Vlahovic fl-opinjoni tiegħu ma kellux xi logħba kbira, 5.5 kellu dak il-ballun fl-ewwel taqsima li ma laqtux sewwa mbagħad iddevjewlu plejer tal-Lazio, sostitwit minn Milik li skurja il-gow tal-bandiera li tefana fil-final li ħantieħ 7. Jien infakkarkom li dan il-video ħajkun fuq il-YouTube channel tagħna u nfakkarkom li Mix Zone li jmiss fid-9 għal dawk id-dilettanti kollha tal-futbol Ingliż segwuh. Forza Juve fejn alla fine, issa kollox għal finali, mbagħad finali naraw għada minn ħajgħaddi bejn Fiorentina u Atalanta, il-Bergamaschi ħajkunu home. Għada u jibdew minn żvantaġġ ta' webxejn mal-Vjola, issa nistennew naraw. Il-lejli tajjeb u saħħiet bib.